L-Onorevole Carol Akulina. Fil-Parlament it-tlieta filgħaxija l-Oppożizzjoni komplet bl-aġir tagħha biex twaħħal emenda legali kontra l-kriminalità u tinsisti li kellha laqgħa tal-Kumitat Parlamentari li kellu jiddiskuti emenda legali biex finalment tgħaddi għal vot. L-emenda dwar il-perjodu tar-rest tal-legati suspettati li jkunu wettqu reati serji jiżdied bl-approvazzjoni tal-Qorti bi 48 siegħa biex il-Pulizija tkompli tinvestiga kellha tkun diskussa fil-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari. Iżda l-Oppożizzjoni għażlet li ma tipparteċipax għaliex hija maqsuma fuq liġi li tkompli ssaħħaħ il-ġlieda kontra l-kriminalità. Fil-Parlament għamel wib tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar u deputat nazzjonalista Carol Aquilina jilmentaw fuq avviż tal-laqgħa tal-Kumitat Parlamentari tal-konsiderazzjoni tal-abbozzi. L-Oppożizzjoni sostniet li l-laqgħa tal-Kumitat kellha titħassar iżda il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard saħaq li l-laqgħa tal-Kumitat kellha ssir u l-pajjiż irid jieqaf ikun ostaġġ ta' oppożizzjoni maqsuma. Il-Kumitat ħareġ avviż, l-avviż qatt ma ġie oġġezzjonat minn tal-Oppożizzjoni u mhux se tkun in-naħa tal-Gvern illi tikkanċella kumitat fuq liġi daqstant importanti li titratta s-sigurtà pubblika u dan il-pajjiż, Sur President, ma jistax jibqa' ostaġġ tal-Oppożizzjoni, oppożizzjoni mifruda fuq suġġett bħal dan. Tkellem ukoll iċ-Chairman tal-Kumitat tal-Konsiderazzjoni tal-Abbozzi Michael Farrugia li spjega kif kien hemm korrispondenza għaddejja bejn il-membri fuq il-Kumitat u li lest juri dik il-korrispondenza lill-Speaker fejn fiha l-Oppożizzjoni qatt ma talbet li l-laqgħa kellha titħassar kif imbagħad esprimiet fil-Parlament l-4 filgħaxija.